Insellmulkom u nagħtukom l-għodwa tajba. It-tielet ħadd tal-Avvent, ħadd il-ferħ. Il-Knisja illum fil-liturġija tagħha tibda ddawwar ħarsitha aktar fil-qrib u b'qalba mimlija ferħ u tama li tagħtiha l-kelma ta' Alla lejn il-festa tal-Milied, it-tifkira tal-inkarnazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Fid-Djoċesi ta' Għawdex illum se jsir ir-rit tal-istituzzjoni tal-Ministeru ta' Akkolitu lis-seminarista Matthew Bajjada mill-parroċċa tal-Viżitazzjoni ta' Marija lil Elisabetta fl-Arb. Fil-fatt din ix-xandira qegħdin inwaslulilkom mill-Bażilika u Kolleġjata tal-Arb. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jagħti dan il-Ministeru tal-Akkolitat lil dan is-seminarista pass ieħor fil-formazzjoni tiegħu lejn is-saċerdozju Kattoliku. Il-Ministeru tal-Akkolitat huwa wieħed mill-ministeri istitwiti fil-Knisja illi dak li jirċevih jersaq aktar qrib l-Ewkaristija fis-servizz liturġiku, mhux biss billi jgħin fit-tqassim tagħha minn fuq l-altar waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, imma anki billi jwassar l-istess Ewkaristija lil morda fid-djar tagħhom. Għalhekk ejjew ngħixu din il-liturġija mqazza tat-tielet ħadd tal-Avvent waqt li nitolbu għal dan ħuna Matthew Bajjada. F'dan it-tielet ħadd tal-Avvent, omna l-Knisja mqazza tistedinna sabiex f'ħajjitna nfittxu nies li bħal Ġwanni l-Battista juruna minnu verament Ġesu u ma nħallux lil nfusna niġu mfixkla mill-ħwejjeġ firħa ta' din id-dinja. Nilmħu mixewla x-xema roża għax dan il-kulur ta' ferħ ifakkarna lil mulej tas-sew qiegħed fil-qrib. Matul din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, Monsinjur Isqof se jagħti l-Ministeru tal-Akkolitat lis-seminarista tal-parroċċja tagħna Matthew Bajjada. Permezz ta' dan il-Ministeru tal-Akkolitat, dan ħuna se jagħmel pass eqreb fil-mixja tiegħu lejn is-saċerdozzju. Lilu se jingħatalu l-uffiċċju li jgħin lis-saċerdoti u lid-djakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom waqt iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Iqarben lil ħutu l-insara, fosthom ukoll il-morda, jitħeġġeġ fil-mħabba personali tiegħu lejn l-Ewkaristija u fuq kollox jibbaża l-ħajja tiegħu ta' servizz fuq l-Ewkaristija u l-imħabba lejn Alla u ħutu l-bnedmin. Inqumu bil-wieqfa biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. F'dan il-ħadd dedikat lil ferħ, il-Knisja se tagħti l-Ministeru tal-Akkolitat lil wieħed minn ħutna lil wieħed minn ulied din il-parroċċa. Fi kliem ieħor ser tagħmlu għaddej tal-ferħ tal-oħrajn. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiskiet nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minnha. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqadsa Marija dejjem Verċni, lill-anġli, l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li seħħilna naslu għallena blaqis li jinġarbu bit-twelid ta' Sidna li b'qalb ferħana li ċċelebrawh dejjem b'sollenità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-profeta Sofonija iqawwi l-qlub tal-poplu u jagħmel stedina għal ferħ bil-preżenza tal-Mulej. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion. Iżrael samma leħnek, infex flena u ifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħal Mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa li dewwa tiegħek. Is-Sultan Iżrael, il-Mulej u f'nofsok, ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-Mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li salva. Minħabba fik jitenna bena kbir, f'imħabtu iġeddek jinfex minħabba fik fajat ta' ferħ. Palli kieku fjum ta' festa. Il-kelma tal-Mulej. Il-profeta Iżajja ifaħħar lill-Alla bħala s-salvazzjoni, il-qawwa u l-għana tiegħu. Dan l-innu personali ta' tifħir jinbidel f'sejħa lill-poplu kollu biex ifaħħar lill-Alla miegħu. B'hekk l-ġubijiet tal-Mulej ikunu magħrufin minn nies kollha tal-art u l-ġnus kollha jxandru li isem il-Mulej huwa fil-għoli. Inwieġbu permezz tal-kant kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael.
كبير في نفسك القديس تا إسرائيل فلمكن كبير في نفسك القديس تا إسرائيل Allau is-salvazzjoni tiegħi jien nittama ma jkollix għax nibża għax qawwiti u għanniti hu l-mulħej għalija sar is-salvazzjoni tiegħi flimkien kbiru f'nofsok il-qadis ta' Israel. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum ta' salvazzjoni, roddu ħal il-mulej sejħu l-ismu, għarfu l-ġnus lemħejħel tijow, xandru li jismu fil-ħoli. Flimkien? Kbiru f'nofsok il-qadis ta' Israel. Għannu lil-muleja xamel ħwejħeġ kbar, ħajkum dan maruf mal-ħaret kollha. Aqbes bil-ferħ għanni jint li tħammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qadis ta' Israel. Flimkien, kbiru f'nofsok il-qadis ta' Israel. San Pawli jinkoraġġixxi lid-destinarji tiegħu biex ma jieqfu qatt jitolbu lil mulej fil-waqt li jpoġġu fih il-ferħ u t-tama tagħhom. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ittra San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti, ifirħu dejjem fil-mulej, narġi ngħidilkom ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha l-bnedmin kollha, il-mulej qorob. Tħabbtu raskom xejn, fit-talb kollu tagħkom itolbu u ruru l-Alla xi jkollkom bżonn u żuh ħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. San Luqa jippreżentalna xbija ta' Ġwann il-Battista li b'tant ferħ u milta juri lil poplu x'għandu jagħmel biex jilqa' lil mulej li ġej. Nilqgħu bil-ferħ it-tħabbira tal-Evanġelju billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien l-Allelujja. L-ispirtu tal-mulej ta' Sid il-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex nwassal b'xara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek.
F'dak iż-żmien in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu: Mela x'għandna nagħmlu? U huwa kien iweġġibhom: Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min għandu xejn, u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi Pubblikani biex jitamdu u qalulu: Mgħallem, x'għandna nagħmlu aħna? U hu weġibhom: Tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Staqsewh ukoll xi soldati u qalulu: U aħna x'għandna nagħmlu? U huwa weġibhom: Tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bil-qerq tagħkom u ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kien xu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lil poplu il-bxara it-tajba. Il-kelma tal-mulej. Wara ix-xandri tal-Vanġelu u qabel nisimgħu l-omelija ta' Monsignor Isqof, serin nassistu għall-ewwel parti tar-rit li fih jingħata l-Ministeru tal-Akkollitat. Se ssir is-sejħa lil dan il-kandidat għall-Ministeru tal-Akkollitat Matthew Bajjada li jersaq quddiem l-Isqof u jagħti l-hawnjien tiegħu. F'dan il-mument se jiġi msejjaħ il-kandidat għall-istituzzjoni ta' dan il-Ministeru. Noqogħdu bil-qiegħda. Jersaq dak li se jkun istitwit fil-Ministeru tal-Akkolti. Matthew Bajjada mill-parroċċja ta' Żjara ta' Marija lil Elisabetta fl-Arb. Naħseb li l-kol kemm aħna nafu konvinti u konxji li qed ngħixu f'soċjetà fejn huma ħafna dawk illi madwarna jxerdu d-dlam, li madwarna jxerdu d-dwejjaq. Huma ħafna dawk li madwarna flok li jagħmlu l-ħajja iktar sempliċi, iktar ħafifa, iktar jikkomplikawha. Nistgħu nħarsu lejn is-sitwazzjoni personali jew familjari tagħna. Naħseb il-kol kemm aħna kapaċi nsibu madwarna jew xi nies, jew xi sitwazzjonijiet illi l-ħajja tagħna flok jagħmluha iktar sabiħa, iktar sempliċi, jikkomplikaw ilna. Naħseb li kull wieħed u kull waħda minna kapaċi jindividwa, jindika lil xi ħadd bħal dan jew bħal dawn fl-istorja ta' ħajtu. Nistgħu nsemmu diversi eżempji. Min jipprova jieħu dak li mhux tiegħu. Min jipprova jaqla l-flows b'korruzzjoni. Min jipprova ibella it-trapp jew affarijiet oħra lil-libnek jew lil-bintek biex jaqla l-flows minn fuq darhom. Min jipprova ifixkel
u jieħu l-post li mislilek għax jaf lil dak jew lil dejk. U nistgħu nibqgħu sejrejn b'litanija sħiħa. San Ġwan il-Battista dal-għodu isemmi xi ħaġa. Isemmi xi ħaġa minn dan kollu. San Ġwan il-Battista jgħidilna noqogħdu attenti għal dawk li ħsibhom biex jakkumulaw, biex jiġbru u ġemmu. Jgħidilna noqogħdu attenti wkoll għal dawk illi m'għandhomx idea tal-valur tal-flus. M'għandhomx idea tal-valur tax-xogħol. Xogħol ftejt flus ħafna. Kista jkun mingħajr xogħol. Jew bil-maqlub. Xogħol illi ma jiġi mħallas kif jixraq. Għaliex? Għax min jaħdmu mhux tal-istess kulur tal-istess ġilda tiegħi. San Ġwan il-Battista jsemmilna wkoll sitwazzjoni oħra ta' minnu fil-poter u billi għandu s-saħħa, allura ma tista' tagħmel xejn kontrih. Allura jasal fejn irejt bit-teddejt, bir-rikatti. Huma ħafna s-sitwazzjonijiet ta' dlam u ta' dwejjaq fil-familja tagħna, fis-soċjetà li ngħixu fija. Imma llum huwa l-ħadd tal-ferħ. Jekk fl-ewwel ħadd tal-Avvent il-Knisja stednitna biex nirriflettu fuq is-sara, fuq nisru, jiġifieri ngħixu l-ħajja f'livelli iktar profondi, ma nkunux superfiċjali, ma nkunux artifiċjali, imma nkunu veri. Ngħixu l-ħajja mhux biss kif jaqblilna u fil-mument imma b'riflessjoni, b'konsapevolezza, b'rieda, b'intelligenza. L-ewwel ħadd tal-Avvent. It-tieni ħadd tal-Avvent, jekk aħna ngħixu l-ħajja b'dan il-mod, jekk aħna nisru, allura se nindunaw fejn iridu nirranġaw, indmu. It-tieni ħadd tal-Avvent, indmu. Fejn iridu nikkonvertu, fejn iridu nbidlu. U llum Ġwan il-Battista jagħtina s-suġġerimenti tiegħu biex nifirħu. Għax jekk aħna nindmu, jekk aħna ndawru r-rotta, allura għandna biex nifirħu. Imma f'dan il-ħadd tal-ferħ, illum għandna biex nifirħu iktar għaliex. Għax sejrin nagħtu ministeru, ser nagħtu biċċa xogħol, ser nagħtu dmir ta' servizz, ta' qadi, ta' akkwalitat lil wieħed minn din il-komunità. U dan is-servizz, dan l-akkwalitat mhux għajr il-maqlub ta' dawk li xerdu dlam. Dan l-akkwalitat, dan il-ministeru tas-servizz, dan is-servizz tas-servizz. Għax il-kelma ministeru tfisser taqdi, minu stare, toqgħod taħt, toqgħod attent għal dawk li għandhom bżonn. Il-ministeru tal-akkwalitat, l-akkwalitat huwa il-qadi tal-artal. Allura, is-servizz tas-servizz, dan li se nagħtu llum, li huwa l-maqlub ta' min ixerret id-dlam, huwa l-għajn tal-ferħ. Għax il-ferħ minn fejn tiġi? Il-ferħ minn xiex tiġi? Il-kol kemm aħna nafu minn fejn jiġi l-ferħ, għax il-kol kemm aħna għandna esperjenza tiegħu fid-dar tagħna, forsi dal-għodu stess, biex inqlajtu ġejtu hawnhekk il-Knisja. Tista' jew tindanna, tipprova tlibbes it-tfal u dik għax issa titmur it-toilet u l-oħra issa ġrala hekk u kif se nagħmel u kif se nlaħħaq u tirvilla u tirrabi jew inkella tiftakar fir-rwol tiegħek ta' om, ta' missier, ta' għaddej u bil-paċenzja bl-imħabba tipprova tgħin issosti, terfa, tippromuovi, tmexxi l-quddiem. U dak nissel fik il-ferħ. Dak nissel fik il-ferħ. Il-ferħ minn fejn jiġi? Il-ferħ jiġi meta aħna nispiċċaw verament għaddejja ta' xulxejn, meta aħna naqdu lil xulxejn. M'hemmx mod ieħor fid-dinja li jagħtina lena tal-qalb. Lena tal-qalb tiġi minn ġewwa, tiġi mid-dispożizzjoni tiegħek li tkun għaddej. Li tagħmel li tissal dawk ta' madwarek, kemm tiflaħ. Imma xi ma tiflaħx, tieqaf u tħalli lil ħadd ieħor jaqdi lilek. Għax importanti li naqdu lil xulxejn. Il-ferħ jiġi milli nħobbu lil xulxejn, anki fil-familja, mill-qadi lejn xulxejn.
San Ġwanni l-Battista dal-għodu jistedinna għal-ferħ billi lil kull wieħed u lil kull waħda minna jiġbdilna l-attenzjoni biex flok li nkunu nies li jiġbru, li jakkumulaw, li jkollhom ħafna ikunu nies li jaqsmu, nies li jixxerjaw. Kemm minna immorru l-lidil u tiltaqa' ma' dejkum u tibda tixtri u tiġbor u tġemma. Imbagħad tinduna tħares lejn l-ixkaffi expiry date, armi. Din il-biċċa għodda ma tix taħdem għax il-batri weqet. Timmu nixtri biċċa oħra għax qatt ma użajta. L-importanti li nakkumulaw. Imma meta takkumula, inti tkun qed tagħmel. Xi tkun qed tagħmel? Qiegħed tagħmel ħajtek iktar komplessa. Qiegħed tirrendi lilek innifsek iktar kondizzjonat. Qed tkun inqas liberu. Fl-istess waqt ngħixu bl-illużjoni li għax għandna ħafna, allura moħħna mistrieħ. Imma hija illużjoni, mhix il-verità. Mhix il-verità. San Ġwan il-Battista lin-nies ta' żmienu lilna, lin-nies in ġenerali kien qiegħed ikellem jgħidilhom min għandu x'jiekol jaqsam ma' min m'għandux. Min għandu żewġ tilbiesi mhux jagħtihom it-tnejn, imma waħda minnhom m'għandux xambija. Waħda minnhom jaqsamha ma' ħaddieħor. Kemm il-żarbun għandek li lilek ma tilbishom min jaf kemm? Kemm il-libsa għandek li lilna ma nilbsuha min jaf kemm? Min jaf kemm? Min jaf biex sempliċement biex jimlew. Imbagħad meta nindunaw li għandna żejjed meta? Meta ma jkollniex aktar fejn impoġġu. Meta ma jkollniex aktar fejn impoġġu. Fil-waqt li hija hawk m'għandux jilbes. Hija hawk imterter bil-ksieħ. Hija hawk m'għandux jiekol. Min fejn jiġi l-ferħ? Il-ferħ jiġi jgħidilna San Ġwan meta lill-pubblikani li huma wkoll ridu jitgħamdu jmorru fejn u jgħidulu aħna x'għandna nagħmlu l-pubblikani daw. Pubblikani tafu min kienu. Meta tgħid pubblikan qed tgħid korrott ħallil tal-prima klassi. Korrott minn dawk il-kbar. Tafu kif kienu jagħmlu daw? Kienu jiġbru t-taxxa fisem ir-Rumani, kienu Lut. Imorru ħdejn ħuthom il-Lut, jiġbru t-taxxa fisem ir-Rumani u kif kienu jitħallsu? Skont kemm kienu jifilħu jikkorrompu. Skont kemm kienu jifilħu jisirqu. Dak kien il-ħlas. Ma kienx ikollhom il-ħlas mill-prefett Ruman, minn Pilatu, jew mill-imperatur le. Imma l-ħlas kienu jieħdu huma bidejhom u jikkalkulaw huma jew jiddeċidu huma kemm iridu huma. Immaġinaw x'korruzzjoni u x'serq. U dawn ukoll imorru ħdejn Ġwanni u jgħidulu aħna x'għandna nagħmlu? Għaliex? Għax indunaw li mhix ħajja. Mhix ħajja li jintieħu dak li mhux tiegħek. Mhix ħajja li inti tgħix minn għalejk qiegħed fuq net tas-sitwazzjoni għaliex għax jirnexxielek taqla l-flows mingħajr ma taħdem għalihom. Anzi, jirnexxielek issib xogħol li fih ma tagħmel xejn. Jirnexxielek issib xogħol li tmur kwarta, tippanċja titlaq biex imma tagħmel ix-xogħol tiegħek. U inti taf li mhux sew. Il-qalb tiegħek tgħidlek li mhux sew. U tipprova tiġġustifika u tgħid u hemm fuq qas kemm jikkorrompu. Ħaġa kbira x'jien ma nħallas taxxa u hemm fuq qas kemm iħawdu ħaġa kbira. Le, mhux sew. Mhux sew. Inkunu qegħdin inkomplu inkabru din il-magna ta' dwejjaq. Inkomplu qegħdin inkabru din il-magna ta' inġustizzja li qegħdin fija. U allura l-Ministeru tal-Akkwalitat huwa dak li jħabbar li jxandar bil-maqlub. Huwa dak li jagħti minn tiegħu, dak li jaqsam, li jixxerja. Dak li x-xogħol jagħtih il-valur tiegħu, dak li l-flows jagħtihom il-valur tagħhom. Naħdem skont kemm naqla skont kemm naħdem. Mhux naqla daqs kemm inħaddem moħħi ħalli nqarraq. Le, mhux qlieħ ta' flows. Tħallna fisqaq, tħallna f'din il-mentalità li se teqridna jekk mhux lilna lil uliedna. Naraw biss qudiemna il-ġejt, il-flows, imbagħad il-bqija jiġi kollu wara, il-mara tiġi wara.
it-tfal jiġu wara. U minna li qed nagħmlu għat-tfal, minna li qed nagħmlu għall-familja. Il-Knisja tiġi wara, Ġesu Kristu jiġi iktar lura, mhix problema. L-importanti l-flows. Imma mod ta' kif nidħlu fi sqaq mudlam. Il-Ministeru tal-Akkwalità ċirti fakkarna. Irid ifakkarna li aħna niksbu l-ferħ tagħna mill-qadi, mill-kondiviżjoni, billi nippruvaw ngħinu lil xulxejn, billi nippruvaw nkunu ta' sosten, ta' sapport għal xulxejn, mhux billi nqarqu b'xulxejn, mhux billi nkunu makakki biżżejjed u naħsbu bisfina nfusna u mhux fl-oħrajn. U jkompli San Ġwan, l-aħħar suġġeriment li jagħtina, li jagħtih lis-suldati din id-darba. Imorru s-suldati u jgħidulu aħna x'għandna nagħmlu. Is-suldati ma nafux jekk kienux ta' Pilatu jew ta' Erodi, jekk kienux Rumani jew Lut. Imma San Ġwan jgħidilhom kelma waħda. Intom li għandkom il-poter, u dan qiegħed jgħidu lili, għax jien b'xi mod għandi l-poter. Qiegħed jgħidu lil kull wieħed u kull waħda minna li għandna l-poter. Intom li għandkom il-poter, tinqdewx bil-poter biex tabbużaw miż-żgħir. Tinqdewx bil-poter biex teddu, tinqdewx bl-armi biex teddu lill-oħrajn, tinqdewx bil-poter biex taslu fejn tridu intom, tinqdewx bil-poter biex tfittxu l-interessi tagħkom. Il-poter mhux xajr, ministeru, servizz, qadi. U din hi t-talba li nixtieq nagħmel dalgħodu u nikkonkludi. Hekk nixtieq nitlob verament lil Alla biex jagħtina nies illi jieħdu fuqhom il-ministeru. X'jiġifieri il-ministeru? Jieħdu fuqhom dall-ispirtu tal-qadi, dall-ispirtu ta' pożittività, dall-ispirtu ta' ottimizmu li tant għandna bżonnu fis-soċjetà li qed ngħixu fija. Aħna ngħixu bl-illużjoni li għax għandna l-flows ma jonqosna xejn. Imma spiss nindunaw li din hija illużjoni, din hija sħaba, din hija ħolma li qed ngħixu fija. Għax spiss tiġi burraxka fuqna u turina li mhix dik is-soluzzjoni. Ejjew nitolbu lil Mulej dalgħodu. Nitolbu għal Mettju, imma mhux bis-salih, biex oħrajn iħossu l-bżonn li jieħdu fuqhom ir-responsabilità. Bħalma kellu Ġwanni l-Battista li jiftaħ għajnejn, jagħti d-dawl, li juri t-triq, imma mhux biss bil-paroli, imma anke bil-fatti. Ġwanni l-Battista ma tkellemx biss dwar il-konversjoni, ma kienu l-ewwel wieħed li konvertejt, kienu l-ewwel wieħed li kien jgħix kif jgħidilna l-Vanġelu ta' San Mattew, kien jgħix blasel u bil-ġurat, dak li kien isejb fid-deżert. Kien liebes, x'kien liebes Ġwanni l-Battista? Ix-xar tal-ġemel. Ħżiemu imħażżem b'ċintura tal-ġild. Ġwanni l-Battista kien jgħix fid-deżert. Kien jgħix fis-sempliċità assoluta. Mhux għax tisgħawat lilu nnifsu. Mhux għax tissagrifika lilu nnifsu serħu raskom. Imma fl-aħħar mill-aħħar Ġwanni l-Battista kellu fih innifsu. Ma kellu bżonn ta' xejn iktar madwaru. Ma kellux bżonn rikkezzi jew ġejt biex iħossu sew, għax fih innifsu kien sew. Għax kien jaf li hu il-bniedem ta' Alla, kien jaf li hu l-bniedem li fuqu straħet il-kelma ta' Alla. Fuqu straħet il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla fl-aħħar sabet lil xi ħadd illi seta tas-sew jagħmlilha post f'qalbu. Allura straħet fuqu. Kemm għandna bżonn ta' dawn in-nies. Kemm għandna bżonn li jkollna fis-soċjetà nies li jqumu fuq tagħhom u jippruvaw qajmu fuq tagħhom ukoll lill-oħrajn. B'mod pożittiv, b'mod sabiħ. Mingħajr ma jikkundannaw u jiġġudikaw, imma l-ewwel qabel kollox billi huma stess joffru lilhom infushom jagħtu ħajjithom. Il-Mulej jagħtina f'dan il-ħadd tal-ferħ illi narfu kull wieħed u kull waħda minna li ma hu il-ferħ tas-sew. Wara li smajna l-omelija ta' Monsignor Isqof Anton Tewma, serin ninkomplu issa b'din il-liturġija tat-tielet ħadd tal-Avvent mill-Knisja Parrokjali u Arċipretali tal-Arb, fejn qed jingħata l-Ministeru tal-Akkwalitat lil ħuna Mettju Bajjada minn din l-istess parroċċa.
L-ewwel l-eżortazzjoni li għamel Monsignor Isqof b'talba għal dan ħuna u wara r-rid tal-istituzzjoni fejn huwa jagħti wara li jistieden il-fidili għat-talb lil kandidat fideħ il-ħobs u l-inbejt illi se jiġu konsagrati aktar tard f'din il-quddisa. Aziz Matthew, inti ġejt magħżul għal-Ministeru tal-Akkolti biex ikollok sem partikulari fil-Ministeru tal-Knisja. Il-quċċata online tal-ħajja tal-Knisja hija l-Ewkaristija li biha l-poplu ta' Alla jinbena u jikber. Lilek se jingħata l-uffiċċju li tkun ta' għajnuna l-Presbiteri u djakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom. Kif ukoll li bħala Ministru straordinarju ta' tqarben lill-fidili ukoll meta jkunu morda. La darba ġejt maħtur mod speċjali għal dan il-Ministeru, inti għandek tfittex bħeġġa kbira li s-sagrifiċċju ta' Kristu ikun il-ħajja tiegħek u li tgħix dejjem iżjed kif jitlob minnek dan l-istess sagrifiċċju. Qis li tidħol aktar il-ġewwa fl-ispirtu ta' dmirijiet qaddisa tiegħek. U kull jum toffri lilek innifsek lill-Alla bħal offerta spiritwali li toġob lilu permezz ta' Ġesu Kristu. Intu tagħmel dan ikun jiswilek ta' ġid kbir jekk tiftakar li flimkien maħutek inti ġisem wieħed bħalma waħda hi l-ħobża li taqsam magħhom. Ħobb minn qalbek lil dawk li jemnu lil ħutek il-ġisem mistiku ta' Kristu, il-poplu ta' Alla. Għati xhieda ta' mħabba l-aktar lil dawk li huma dgħajfa u morda. Ħares sewwa l-kmandament li l-mulejta lid-dixxipli tiegħu meta qalilhom ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Inqumu bil-wieqfa r-rid tal-istituzzjoni. Ħut Jes fiċ-ċokontana li tolbu lil mulej għal dan il-qaddej tiegħu Matthew li jważel għall Ministeru tal-Akkolti li tolbuh jimlih bil-barka tiegħu u jwettqu biex bil-fedeltà kollha jaqdi dan il-Ministeru fil-Knisja tiegħu. Kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu talba għalih. U Alla taħnina bla qies. Int bibnek il-waħdini Ġesu Kristu tajt il-ħobs tal-ħajja lil knisja tiegħek. Birek lil dan ħuna. Magħżula l-Ministeru tal-Akkolti u għatih il-grazzja li jaqdik bla qiegħda madwar l-altar imqazza tiegħek. Iqassam bil-fedeltà l-ħobs tal-ħajja lil ħutu u jikber dejjem fil-fidu fl-imħabba għall-bini tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Hu il-ħobs u l-imbejt għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza. U għejx b'mod li jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u fil-Knisja tiegħu. Amen. Flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx.
u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu u mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweċċaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti li knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubien nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies il-mulej jinsab fostna li nġbarna ferħanin biex nisimgħu il-kelma tiegħu u niċċelebraw l-Ewkaristija. Niftħu qlubna qudiemu bit-talb u intennulu ejja mulej kun il-ferħ tagħna flimkien, ejja mulej kun il-ferħ tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Anton, għall-isfijiet u s-saċerdoti kollha biex il-Knisja tkun tassew sinjal ta' tama u l-ferħ għall-bnedmin kollha. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex fil-ħajja tal-fidi tagħhom ifittxu li b'kull mezz jiltaqgħu ta' spiss ma' Kristu li mgħallem li bl-erf tiegħu idawwalhom u jgħinhom fil-mixja tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma mġarbin minħabba l-mard, il-faqar u s-solitudni biex insibu karaġġ li għandhom bżonn biex jaffrontaw il-ħajja b'għajnuna tal-mulej u taħuthom minn Sara. Nitolbu. Nitolbu għal katekisti u għal dawk kollha li ħabirku għall evanġelizzazzjoni biex jgħixu l-ħidma tagħhom ta' edukaturi fil-Knisja billi jgħinu lil kulħadd u jikbru fil-għarfien tal-kelma tal-Alla. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll hawn preżenti biex fl-Ewkaristija tkun tassew iċ-ċentru tal-fidi tagħna biex permezz tal-għajnuna spiritwali li nirċievu matula nkunu nistgħu naqsmu bil-ferħ il-fidi u l-ġid tagħna mal-oħrajn u nkunu rikonoxxenti lejn Alla għal dak koll li jipprovdina. Nitolbu. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet mid-djoċesi tagħna u minn din il-parroċċa għas-seminaristi u għas-seminaristat Metju Bajada li rċieva l-Ministerju tal-Akkwalitat sabiex permezz ta' dan il-Ministeru jfittex jikber fl-imħabba fis-servizz tiegħu lejn Alla u lejn ħutu lin Sara. Jitħeġġeġ fl-imħabba personali tiegħu lejn l-Ewkaristija, jqassam fedeltà għal ħobbs tal-ħajja, jikber fil-fidi u fil-ħeġġa tiegħu għall-bini tal-Knisja. Nitolbu. Ejja mulej kun il-ferħ tagħna. U Alla, inti lajn tal-ħajja tal-ferħ tagħna. Ġeddidna bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek biex nimxu fit-triq tal-kmandamenti tiegħek u nwasslu lill-bnedmin kollha l-aħbar sabiħa tal-feddej tagħna, Ġesu Kristu, u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'dan il-moment tal-offertorju nresqu f'riġlejn l-artal il-ħidmiet tagħna bħal offerta lill-Alla. Nitolbuh sabiex ikompli jġedded fina t-tama u biex fih aħna tassew insibu l-ferħ tagħna.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li intwaqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li intħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qed nisru għalih u nistenneħu bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajhi bati ħajl ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli, il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Ċarsu Ġew, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, Santa Elisabetta, l-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għaw xi missier fostkom illi ma jixtieqx li juridu jkunu kuntenti u kuntenti aktar minnkom, imma naħsibx li hawn. Alla ħares hawn. Serħu raskom li l-missier tagħna tas-sema irridna kuntenti, kuntentissimi. Tant li kien les li saħansitra iħallilna lill-Ibnu Ġesu. Mhux biss biex jgħidilna kif għandna ngħixu, imma biex nitmantnew bih ħalli jkollna l-qawwa biex hu jgħix fina, biex inkunu nistgħu ngħixu kif jixtieqna hu. U dan hu l-ferħ. Ejjew nduru lejh lejn il-missier tagħna tas-sema u b'tama u b'fiduċja sħiħa u b'telqa sħiħa ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun it-tritien kif is-sema ikda fl-art, ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubitna, għal ma naħfru l-minuħa tiegħalina, iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu,
li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattija slim u laqda li jintrid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. L-Ewkaristija hija l-milja tal-ħajja tagħna l-insara u dak il-mument għażiż fejn Alla jażel li jsir ħaġa waħda magħna kull darba li nirċevuh. Bit-qarbien imqaddes aħna nirċievu b'mod gratuitu l-qawwa li għandna bżonn biex naffrontaw id-diversi esperjenzi tal-mixja tal-fidi tagħna. Bil-qima kollha nħejju rwieħna biex nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Ngħixu dan il-mument għażiż bi spirtu ta' talb u ta' ġabra. Wasalna l-moment għażiż u qaddis ta' tqarbin. Dawk fostna li ma jistgħux jitqarbnu sagramentalment, xorta nistgħu nitolbu lil mulej sabiex jidħol fid-djar u fil-qalb tagħna spiritwalment. Nitolbu b'mod speċjali għal morda u l-anzjani u għal dawk illi huma imċaħdin mill-mument tal-liturġija flimkien fil-komunità minħabba xi impediment. Il-Ministeru tal-Akkollitu huwa propju dan illi iwassal il-ġisem ta' Ġesu l-Ewkaristija mqazza anki fid-djar tal-morda u l-anzjani. Ejjew anki nakkumpanjaw bit-talb tagħna f'dan il-mument. Waqt illi fiskiet nitolbu lil mulej sabiex iżurna f'dan iż-żmien qaddis tal-Avvent.
Nitolbuk mulej il-ħnina tiegħek. Nitolbuk mulej il-ħnina tiegħek. Biex b'din lajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu sitna. Amen. Permettu li kelma żejra, Aziz Matthew, hekk fisem din il-komunità parrokjali li sawritek fil-fidi u dewqitek għall-ewwel darba sbuħija u l-benna tal-Ewkaristija mqazza, nawguralek f'dan il-ministeru li qed tirċievi awguri biex tikber fl-imħabba tiegħek lill-Ewkaristija li iktar il-qudiem fis-saċerdozju għad tkun il-ħajja tiegħek, ir-raġuni tal-eżistenza tiegħek. U li tikber fl-imħabba tiegħek lejn il-batut. Permezz ta' dal-ministeru intu kol ħatoqrob lejn minu batut, lejn il-bniedem batut u ħatwassallu il-ferħ tal-preżenza tal-mulej. Preżenza li tferraħ il-bniedem anke meta hu f'diffikultà. U allura hekk inweduk it-talb tagħna, inweduk is-sapport tagħna, bħalma dil-komunità sapportjatek sissa, hekk ħatibqa' tissapportjak sakemm tasal f'dak il-mument li inti tgħid liva definittiva tiegħek lill-mulej. Ek nixtieq nirringrazzja lil Monsignor Isqof Anton Tewma mhux biss taċ-ċelebrazzjoni tal-lum imma wkoll tas-sosten li jagħti lis-seminarju u lis-seminaristi tagħna. Grazzi lil formators li żgur wettqu xogħol delikat ħafna f'dan il-qasam il-formators tas-seminarju. Ma nistax ma nsellimx il-ġenituri, il-Michael u Lorraine u xekk li jekk vokazzjoni għandha bżonn ta' ħafna support, żgur li ewlieni fosthom huwa tagħhom. U allura grazzi wkoll tas-sapport li tagħtu lil Matthew biex jaqdi lill-Knisja. Grazzi lil daw kollha li jenu wkoll f'din iċ-ċelebrazzjoni, il-helpers tal-Knisja, l-volontiera li żejnu, il-membri tal-kor, l-orkestra, grazzi l-abbatin, is-seminaristi, il daw kollha li jenu biex stajna nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni ferm sabiħa. Hekk issa se nippreżentaw f'isem il-parroċċa żewġ rigali simboliċi marbutin ma' dan il-ministeru. Għandna teka u borza ta' tqarbin li permezz tagħha inti tista' twassal l-Ewkaristija u wkoll ostensorju li bija inti tista' tmexxi l-adorazzjoni bħala akkolitu jista' jmexxi l-adorazzjoni. Hekk biex tlaqqa lil-mulej lil-nies ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Allura ilqa' dawn iż-żewġ rigali. Il-mulej ma'kom, kun imbirek isem il-mulej, lajnuna tana f'isem il-mulej. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Inroddu ħajr lil Alla.
Wasalna fit-tmiem din ix-xandira diretta illi wassalnilkom mill-Bażilika Kolleġjata tal-Viżitazzjoni tal-Verġni Mbirka lil Elisabetta fl-Arb Għawdex, fejn iċċelebrajna flimkien mal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma il-liturġija tal-Qudiesa tat-tielet ħadd tal-Avvent, ħadd il-ferħ. Waqt illi matul din il-Qudiesa ingħata wkoll il-Ministeru tal-Akkwalitat lil Ħuna Mettju Bajjada mill-Parroċċa tal-Arb. Nitolbu għal dan Ħuna għas-seminaristi kollha u għal aktar vokazzjonijiet. Nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal din ix-xandira imwassla lilkom mid-Djoċesi ta' Għawdex. Infakrukom illi nhar is-Sebt li ġej ikollna x-xandira tar-raba' Lectio Divina għal dan iż-żmien tal-Avvent illi titwassal lilkom mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawra l-Belt Victoria Għawdex fis-7:30 ta' filgħaxija. Sakemm niltaqgħu dakinhar, minn qalbna nixtiequlkom it-tkomplija ta' mixja qaddisa f'dan iż-żmien qaddis tal-Avvent, kif ukoll in-novena illi tibda f'ħafna parroċċi nhar l-Erba'. Kulħadd għandu jagħmel l-almu tiegħu sabiex jattendi għan-novena sabiex inħejju l-qlub tagħna għall-festa tal-Milied, għat-twelid ta' Ġesu tarbija fil-qalb tagħna, fil-familji, id-djar, il-komunitajiet tagħna. L-Avvent it-tajjeb.